Tarif moti fil-Parlament jagħti stampa tal-użu li jagħmel fl-aħħar snin il-Prim Ministru Lawrence Gonzi mill-helikopter tal-Forzi Armati biex jivvjaġġa bejn Malta u Ghawdex u lura. Fuq mistoqsija tad-deputat Laburista Ġewmizzi ħareġ li mill-2008 sas-sena li għaddiet, Lawrence Gonzi uża dan il-helikopter 37 darba. Għatta jivvjaġġa bil-helikopter kważi 37 siegħa. It-titjiriet li Lawrence Gonzi għamel bil-helikopter bejn Malta u Ghawdex tul din il-leġislatura swew sissa aktar minn 32,000 euro. Fl-2008 intefqu 3,000 euro f'titjiriet bejn Malta u Ghawdex għall-Prim Ministru. Fl-2009 din l-ispiża aktar minn triplat u telat għal 10,000 euro. Fl-2010 intefqu 8,000 euro oħra u fl-2011 intefqet l-ola spiża sa issa fuq titjiriet bejn Malta u Ghawdex għall-Prim Ministru b'kollox 11,000 euro. Is-sena li għaddiet Lawrence Gonzi uża l-helikopter biex ġie lura Malta minn Tiċ li kellu f'Ghawdex. F'ħames okkażjonijiet differenti, Lawrence Gonzi uża l-helikopter biex ma' Ghawdex isegwi kunċerti u operetti. F'okkażjonijiet oħra l-Prim Ministru uża l-helikopter biex ma' Ghawdex għal-ikliet u biex jinawgura presepju. Ironikament dan it-tarif dwar l-użu tal-helikopter tal-Armata mill-Prim Ministru sar magħruf fl-istess żmien lill-Ministru Austin Gatt fil-Parlament ukoll għal mistoqsija tad-deputat Laburista Anton Refalo ikkonferma li bħalissa l-ebda servizz tal-ajru mod jopera bejn Malta u Ghawdex fuq servizz skedat. Bil-konsegwenza li min mhux Prim Ministru m'għandux għażla li fli jkollu bil-fors jaqsam bejn Malta u Ghawdex bil-vapuri tal-Ghawdex.